Natukom il-lejla tajba. Insellmulkom għal darb'oħra mis-Santwarju Parrokjali tal-Qalb ta' Ġesu fil-Fontana Għawdex, fejn ser inwaslulkom il-Lectio Divina fil-5 ħadd ta' żmien qaddis tal-Għid. Illum Duna Di Vella se jaqsam magħna r-riflessjonijiet tiegħu dwar it-test tal-Vanġelu minn Ġwanni kapitlu 15 versi 1 sa 8. Ġesu id-dilja vera. Tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Inġbarna eżisħut illum f'jum il-mulej, iċċelebrajna l-Ewkaristija. Issa il-mulej se jtina dil-grazzja li nidħlu aktar fil-fond tal-messaġġ li jrid iwasslenna llum. Jekk nemmnu ta' bilħaq li daqs il-mulej ħadd ma jafna, u li daqsu wkoll ħadd ma jħobbna. Allura eżisħut il-kelma tiegħu issir għalina l-iktar messaġġ importanti li nistgħu nirċievu aħna. Isir dan ir-rigal tant speċjali. Jew għalhekk nitolbu l-qawwa t'Alla biex jitfa' f'moħħna f'qalbna l-Ispiritu Santu biex hekk il-kelma tiegħu li sejra tinżera fina tkun tista' ta' bilħaq tikber u tagħti l-frott. Missier l-aktar ħanin, int sejjaħtilna għax tħobbna u biex tatina l-akbar rigal li tista' tatina ibnek il-għażiż, il-kelma tiegħu, kelma ħajja. Għatina grazzja missier l-aktar ħanin li din il-kelma tkun dejjem f'moħħna li ddawwar l-ħsibijiet u d-deċiżjonijiet tagħna. Li din il-kelma tkun dejjem f'homna u tiggwidana kif nużaw id-don tal-kelma biex inwasslu l-aħbar it-tajba, inwasslu l-imħabba tiegħek lejn l-oħrajn. Biex din il-kelma missier l-aktar ħanin tkun dejjem f'qalbna. it-teżor l-aktar għażiż li nozzu għax hija il-kelma li tagħti l-ħajja, il-kelma li ta' bilħaq twassalna għad-destin waħdini tagħna li nkunu miegħek għal dejjem. Din it-talba nagħmluha bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu.
għal dejjem ta' dejjem. Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Jiena d-dielja vera u missier il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtaħħa u kull waħda li tagħmel il-frott jisbora u jnaddafa biex tagħmel il-frott aktar. Intom ġan daf minħabba il-kelma li għattilkom. Iqbgħu fija u jiena niqpa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha nnifisha jekk ma tiqpax fid-dielja, hekk anqas intom jekk ma tiqbgħux fija. Jiena d-dielja, intom il-frijej. Min jiqpa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jiqpax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef imbagħad frijej bħal dawn jiġbruhom u jixtħuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jiqpa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din hi l-glorja ta' missieri, li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxiepli tiegħi. Il-kelma tal-mulej.
Għal dawk li għandhom il-Bibbja, is-silta tal-Evanġelju tal-lum hija mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 15, versi 1-8. Din is-silta il-background tagħha biex ngħidu hekk huwa il-ħasil tar-riġlejn l-aħħar ċena. Ġesu qed jagħti tagħlim mill-iżjed importanti lill-komunità tiegħu għaliex issa żmien ir-ritorn tiegħu għalant il-Missier huwa fil-qrib. U f'dis-silta Ġesu qed ikellemhom mod partikulari fuq ir-rabta li għandu jkollha l-komunità tiegħu mad-dinja. X'tip ta' rapport għandu jkollha l-komunità tiegħu mad-dinja? Ġesu jagħmilha ċara li l-komunità li kien se jwaqqaf li għall-Knisja hija l-poplu l-ġdid ta' Alla u dan b'differenza mill-poplu ta' Alla tat-Testament il-Qadim. Għaliex? Għax ir-rapport li kellu il-poplu ta' Alla tat-Testament il-Qadim ma' Alla kien determinat mill-liġi, il-fedeltà tal-Alla u l-ubbidjenza tal-poplu għal-liġi tal-Alla. U allura ta' bnedmin li aħna bħalna u xekk dan ir-rapport mal-Alla kien destinat li jfalli. U għalhekk Ġesu issa qed jippreżenta lilna u lid-dinja mod ġdejd kif nidħlu f'rapport ma' Alla. Mhux permezz tal-ubbidjenza tal-liġi, imma permezz tal-persuna tiegħu stess. Ġesu li kontinwament qed isawwab fina l-ispiritu tiegħu eżis ħutita. L-ewwel vers nsibu hekk, f'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu jiena d-dilja vera u missieri il-bidwi. Id-dilja kienet simbolu qawwi ħafna tal-poplu tal-Alla fit-Testament il-Qadim. Il-poplu ludi kien jifhimha ħafna tajjeb din it-tixbieħa għax insibu diversi drabi referiment għal poplu tal-Alla bħala dilja. Pereżempju fis-Salm 80, vers 9 nsibu hekk: inti qlajt dilja mill-Eġittu warrabt il-ġnus biex tħawwel lilha. Imbagħad anke l-profet Iżajija jirreferi għal poplu tal-Alla bħala l-għalqa tad-dwieli. U jgħidilna hekk: ħananni lill-maħbub tiegħi l-għanja ta' mħabbtu għall-għalqa tad-dwieli tiegħu. U l-mulej li jagħmel kull ma jista' jagħmel għal din l-għalqa tad-dwieli iżdija kull ma tat kien għeneb qares. Però issa hemm pjan ġdid, hemm programm ġdid. U Ġesu qed jippreżentah lilna, issa qed jgħidilna jiena d-dilja vera u intom il-frijaj missieri huwa l-bidwi. Il-vera dilja huwa Ġesu, aħna l-frijaj. Ġesu qed jitkellem mill-Knisja, mill-ġisem mistiku tiegħu. Id-dawl veru li kellu jdawwal id-dinja, għalhekk mhijiex il-liġi tat-Testament il-Qadim imma huwa Ġesu. Il-veru ħobs nieżel mis-sema mhuwiex il-manna li rċieva l-poplu ludi fid-deżert imma huwa l-mulej u l-missier li jħawwel din id-dilja u jieħu ħsiebha għax iħobbha. Iħobb il-Knisja tiegħu. Id-dilja għalhekk hija l-amara ta' Alla l-missier fid-dinja. It-tieni vers imbagħad ikompli jgħidilna kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtaħħa. Hija twissija ċara ħafna li l-missier qed jagħmlilna. Għaliex jaqtaħħa kull fera li ma tagħmilx frott? Għax il-komunità hija destinata li tagħti l-frott. Jekk ma tagħtix frott, hija ma tkunx qed tgħaddi d-don tal-ħajja li tkun irċiviet. U biex tagħti l-frott bħal qamħa hija tittaqa' fl-art u tgħaddi mill-proċess tal-mewt, titmut. Il-mulej qed jirreferi il-frott li huwa tant essenzjali
fil-ħajja tal-komunità hija l-imħabba għotja li s-simbolu l-aktar qawwi tagħha huwa Ġesu fuq is-salib. Eżisħuti. San George Preka li kien isejjaħlu il-ktieb il-kbejr. L-imħabba għotja hija sejħa missjoni kemm għal kull individwu u kemm għal Knisja ġenerali. Il-fera li ma tagħtix frott hija fera li qed tirċievi l-ħajja iżda ma hijiex tgħaddi dan id-don lill-oħrajn. Il-missier frijaj bħal dawn jaqtaħħom għax mhumiex parti mid-dielja tiegħu. Dawn huma parti mill-komunità iżda ma jwiġbux għad-don tal-Ispiritu li jsawwam fihom il-mulej Ġesu. Dawn huma dawk li għad li jieħdu sehem fl-Ewkaristija iżda ma jsiru qatt jixbħu lil Ġesu fl-għotja tiegħu nnifsu għal bnedmin kollha. Imbagħad ikompli dan l-istess vers u kull waħda li tagħmel il-frott il-missier jiżbora u jnaddafa biex tagħmel frott aktar. Men anke dawk li jipprattikaw l-imħabba huma fuq vjaġġ. L-imħabba mhijiex xi ħaġa statika. Dawk li jħobbu wkoll iridu jkunu konvinti li ma jħobbux biżżejjed u jeħtieġilhom li jħobbu aktar. U din hija l-ħidma tal-missier fuq dik il-fera li tagħti l-frott li jiżbora u li jnaddafa biex tagħmel frott aktar. Din il-ħidma tal-missier twassal lil-fera u lid-dixxieplu li tagħmel frott biex tkompli tissaħħaħ. Ikollha dejjem aktar libertà sħiħa. Tkun tista' taqdi dejjem aktar. L-imħabba hija l-vera libertà. L-imħabba li l-bniedem tagħmlu verament liberu. L-imħabba li twassal verament għal qadi diżinteressat hija l-vera libertà li aħna maħluqin għalija. U għalhekk il-qamħa tittaqa' fl-art u tmut. Din iż-żabra tal-missier tirreferi għal l-individwu li jrid jgħix lill-mulej u għalhekk irid jingħata u jrid jiġħad għall-interessi tiegħu biex jingħata l-oħrajn. M'hemmx tmiem għal dal-vjaġġ, il-vjaġġ tal-imħabba ma jiqaf qatt. Min jagħmel limiti għal dan il-vjaġġ iwassal għal mewt. Dan il-vjaġġ irid jibqa' sejjer sal-aħħar, sal-mewt. Fil-vers 3 mbagħad il-mulej jikompli: intom ġandaf minħabba l-kelma li jettilkom. Id-dixxiepli huma diġà ndaf. Però din l-indafa li qed jitkellem minnha l-mulej għandha żewġ stadji. L-ewwel pass ta' din l-indafa hija meta l-individwu jiġħad lid-dinja u jaċċetta lil Ġesu f'ħajtu. Però issa fadal it-tieni waħda, dik imwettqa mill-missier u li twassal lil-fera li tagħti frott. Ma ninsewx li dan id-diskors qiegħed fil-kuntest tal-ħasil tar-riġlejn. San Ġwan xi żewġ kapitli qabel iġibilna dix-xena tant sabiħa tal-mulej li qed jaħsel riġlejn l-Apostli. U għalhekk għandna kuntest ta' ndafa jew ta' purità. Mhux kif kienu jifhmuha il-Lut. Infatti d-dixxiepli sabuha diffiċli biex jifhmu Pietru mhux hekk, ir-reazzjoni ta' Pietru. Imma Ġesu jispjegalhom. Għad li huma diġà ndaf u l-mulej mhux qed jitkellem minn din it-tip ta' ndafa hawnhekk f'dan il-mument. Iżda jonqos issa dik l-indafa li tiġi milli taħsel riġlejn l-oħrajn. Dik l-indafa li tiġi mis-servizz lejn l-oħrajn. It-tiġ ta' kana, l-ġrajja tat-tiġ ta' kana tfakkarna f'dawk il-ġarar kbar tal-ilma għal purifikazzjoni tal-Lot u xek li kienu vojta.
din il-purifikazzjoni kważi ossessjoni, din il-purifikazzjoni li kellu mill-lowt imma li ma kienet wassal imkien. Imlew il-ġarar brilma mbagħad il-mulej, aw li ma jinbidel f'imbejt. Nimbejt simbolu tal-imħabba. Hija l-imħabba għotja li twassal għal vera purifikazzjoni, li twassal għal vera ndafa. U din mulej qed jistieden lilna wkoll, mhux biss bħala individwi, imma anke bħala knisja, biex nirriflettu fuqha. Aħna wkoll irċivejna din l-indafa fil-magħmudija tagħna. Imma l-mulej qed isejħilna għat-tieni tejb ta' ndafa. Dik li rridu ngħixuha ta' kuljum, fis-servizz lejn xulxejn, f'imħabba vera u diżinteressata lejn xulxejn. Ibqgħu fija jgħidilna l-mulej fil-vers 4 ta' dal-kapitlu. U jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha nnifisha jekk ma tibqax fid-dielja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fiha. Ġesu qed jinsisti mad-dixxiepli magħna dwar il-ħtieġa li nibqgħu maqudin miegħu. Ma jistax jagħti l-frott dik il-fera li tinqata' mid-dielja. Jekk wieħed ikun ta' bil-ħaqq irejt jibqa' maqud ma' Ġesu, Ġesu jwedu li dejjem jibqa' miegħu, maqud miegħu. Dan jgħod mhux biss għall-individwu, iżda l-komunità. Komunità jekk hija maquda miegħu ma tistax tgħix jekk ma tgħix l-imħabba verament. Bħala knisja ma jistax ikollna imħabba vera lejn il-bniedem jekk fuq kollox ma jkollniex imħabba u laqda mal-mulej. Kemm drabi fl-istorja anke tal-Knisja spiċċajna assossjonati bil-pjanijiet tagħna u b'dak li rridu aħna propju għaliex fiċ-ċentru ta' kollox ma kienx hemm din l-għaqda tagħna mal-mulej. Mingħajr din l-imħabba nispiċċaw bħal dik il-fera li ma tagħtix frott. Il-fera li hija destinata li tinxef, tinqata' u tinxef. Għaliex il-ħajja li qed tirċievi mid-dielja mhijiex tgħaddija. Għalhekk il-fera waħedha ma tistax tagħmel frott jekk ma tirċivix il-ħajja mid-dielja. Din il-ħajja li għaddilna Ġesu hija l-Ispiritu Santu. Għalhekk fera li ma tagħtix frott ifisser li hija maqtuwa minn Ġesu. Iċ-ċentru ta' dak kollu li nemmnu, iċ-ċentru ta' dak kollu li nagħmlu tkun din l-għaqda tagħna mal-mulej. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Imbagħad fil-versi 5 u 6 jiena id-dielja intom il-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad frijej bħal dawn jiġbruhom u jixħtuhom fin-nar u jinħarqu. Il-mulej jerġa' jinsisti magħna. Jiena d-dielja intom il-frijej. Bejn Ġesu u dawk li huma tiegħu hemm ħajja intima. L-istess ħajja li hija tiegħu tgħaddi fihom. Dan ifakkarna fil-kapitlu 6 ta' San Ġwan. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Dak iċ-challenge li jagħmel il-mulej li wassal li ħafna telquh. U qal li l-apostli tiegħu wkoll tidux tmorru intom ukoll. Tanti essenzjali dan li qed jgħidilna l-mulej li nibqgħu fih. Biex wieħed jibqa' f'Ġesu u Ġesu jibqa' fih, jeħtieġlu jiekol ġismu u jixrob demmu. Dan huwa mod, hemm mod wieħed biss kif wieħed
isir ħaġa waħda mal-misteru tal-ħajja, il-mewt u l-qawmien tal-mulej, l-Ewkaristija. L-Ewkaristija li twassalna biex nassimilaw, biex insiru ħaġa waħda mal-mulej, biex ngħixu il-ħajja, il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. L-Ewkaristija imma jekk ngħixuha bil-verità, jekk l-Ewkaristija ssir ta' bil-ħaq iċ-ċentru ta' ħajjitna kif jeħtieġ li tkun, din titwassal neċessarjament għall-imħabba awtentika. Jekk l-Ewkaristija tispiċċa madwar l-erba' ħitan tal-Knisja, jekk aħna bħala komunità niċċelebraw l-Ewkaristija, iżda dejn ma twassalx biex ngħixu l-imħabba u biex nimpenjaw ruħna biex nikbru dejjem iżjed fl-imħabba, allura nkunu qegħdin ngħixu gidba. Il-fera li ma tagħmilx frott tinqata' u tinxef. Fejn m'hemmx imħabba, ma hemmx ħajja. Il-vers 7: jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu jingħatalkom. Dawn il-kelmiet jirreferu għar-realtà l-ġdida tal-komunità li tittgħix wara li Ġesu mhux hekk fiżikament ikun irritorna għal il-missier, imma dan mhux biex jabbanduna l-komunità tiegħu, imma biex jibda jgħix realtà ġdida ta' preżenza. Huwa jibqa' magħna jekk aħna rridu ta' bil-ħaq nibqgħu miegħu. U rrid jibqa' magħna. Imma l-għażla tagħna jekk lil-mulej ta' bil-ħaq inħalluhx iċ-ċentru tal-ħajja tagħna. Biex il-ħajja li huwa għaddielna tibqa' ħajja ta' bil-ħaq fina, huwa neċessarju li nibqgħu maqudin miegħu u mal-kelma tiegħu. Il-mulej ta' bil-ħaq qed jistedinna permezz tal-kelma tiegħu biex dik il-ħajja ssir ta' bil-ħaq ħajja fina. Il-kelma tal-mulej hi kelma ħajja. Mhix sempliċement kelma miktuba, mija kelma li trid issir ħajja fil-ħajja tagħna. Il-kelma tal-mulej hija is-sejr evanġelju ħaj fil-ħajja tiegħi u tiegħek. U għalhekk meta fil-Knisja iċ-ċentru tal-Knisja tkun din il-klima ta' għaqda mal-mulej li timbet fina u timbet fina xewqa profonda li nwettqu l-missjoni tiegħu, il-komunità tista' għalhekk titlob dak li trid. Għaliex l-għaqda vera ma' Ġesu toħloq impenn favur il-bniedem u għalhekk il-missjoni tiegħu issir il-missjoni tagħna. Mela dik il-kelma u x'hekk jekk tibqgħu fija u kliema jibqa' fikom jitolbu kull ma tridu. Xi tfisser din? Jekk aħna naqda sħiħa mal-mulej, jekk din laqda sħiħa mal-mulej ngħixuha bħala l-missjoni tagħna, missjoni ta' mħabba, allura it-talba tagħna li aħna nresqu lill-mulej tkun talba li tirrifletti dak li qegħdin ngħixu. U l-mulej żgur li jagħtina dak li qegħdin nitolbuh. Jekk hemm maqda sħiħa ma' Ġesu, allura anke t-talb tagħna ikun jirrifletti l-mħabba awtentika. Ikollna bħala komunità mmexxijin mill-Ispiritu tiegħu. X'tabilħaq il-komunità mmexxija mill-Ispiritu ta' Ġesu hija komunità li tgħix il-kelma u tgħix l-imħabba. U l-vers 8: din hija l-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxiepli tiegħi. Xi tfisser din il-glorja msemmi hawnhekk? Tirreferi għall-imħabba tal-missier li tidher fil-ħidma tad-dixxiepli favur il-bniedem u min hu.
Ġesu qiegħed jitkellem mill-komunità tiegħu. Intom, jiġifieri aħna, li hija preżenti fid-dinja. Għalhekk il-glorja tal-missier hija l-komunità ta' Ġesu li tkompli tagħti l-frott billi dejjem tur impenn u servizz favur il-bniedem. Dan il-messaġġ ta' Ġesu huwa messaġġ profetiku, huwa messaġġ li jistieden lill-Knisja biex tkun Knisja missjonarja, Knisja li taqdi. Ejjew inħallu din il-kelma taħdem fina, nistaqsu lilna nfusna. Kemm ta' bilħaq l-esperjenza tiegħi ta' fidi hija esperjenza ta' mħabba li jiena ngħix f'relazzjoni mal-Alla u f'relazzjoni mal-oħrajn biex hekk ta' bilħaq il-qawwa tal-Ispiritu Santu taħdem fija u permezz tiegħi. Ejjew issa nitolbu it-talba l-allimna Ġesu mu bil-wieqfa. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
U hekk eżis illi segwejtuna l-lejla wkoll għal din il-lezzjo divina minn Dunedivella għal 5 ħadd tal-8, wasalna fit-tmiem xandira oħra mis-santwarju parrokjali tal-Qalb ta' Ġesu fil-Fontana Għawdex. Infakrukom illi il-lezzjo divina li jmiss hija dik tas-6 ħadd tal-8 nhar id-9 ta' Mejju immexxija minn Dun Charles Buttigieg. Intant infakru wkoll illi f'din il-parroċċa tal-Fontana qegħdin jiġu ċelebrati id-9 ġimgħat għad onur il-Qalb Imqazza ta' Ġesu. L-għawċin fostkom huma mħeġġa sabiex jagħmlu żjara wkoll il dan is-santwarju għażiż minn fejn il-Qalb ta' Ġesu ixxerret tant grazzi u barkiet fuq il-poplu Għawċi. Nitolbuha biex ixxerret ukoll dawn il-grazzi hekk kif għadna kemm għexna ġimgħa speċjali ħafna fid-djoċesi ta' Għawdex fuq iż-żewġ saċerdoti l-ġodda illi Monsignor Isqof Anton Tewma ordna presbiteri nhar il-ġimgħa. Don Andrew Grima u Patri Etienne Gilson Franġiskan Konventwal. Il-lejla tajba.